It-turisti li jażlu li qattaw l-ewwel ta' sena f'Malta biex jaħarbu mill-kesħa li qed taħkem iċ-ċentru tal-Ewropa jidher li mhux se jkunu diżappuntati hekk kif bejn it-tnejn u l-ħadd l-ogħla temperatura f'pajjiżna se titla' sa 17 grad Celsius dan filwaqt li l-anqas temperatura qatt mhux se tinżel taħt l-10 gradi. Lejliet l-ewwel tas-sena it-temp mistenni jkun xemxi brieħ li jlaħħaq forza tlieta, ideali għal dawk li biħsibhom jilqgħu l-2025 waqt iċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali li se jsiru fil-Belt Valletta u fir-Rabat Għawdex u f'ċelebrazzjonijiet oħra mifruxa f'diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż. Fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida, ġifieri nhar l-erba' fl-ewwel ta' Jannar, mistenni li jkun ukoll ikkaratterizzat minn temp ftit jew wisq imsaħħab. Matul il-lejl it-temperatura mistennija tinżel għal 11 grad, temperaturi li issa saru sinonimi ma' dan ix-xahar kif Diċembru esperjenzajna ksieħ f'dan il-livell. U għal dawk in-nies li qed jippjanaw li qattaw is-sena ġdida barra minn xtutna, il-kesħa se tkun qed tinħassew fi bliet bħal Budapest, Stokkolma, Madrid u anke Berlin b'temperaturi li se jinżlu taħt iż-żero. Jidher iżda li it-temp għandu jkun aktar sħun minn snin preċedenti f'postijiet bħal Londra fejn it-temperatura hija imbasra li tkun 11 grad Celsius. Dakinhar Londra tixel ismewwiet bl-ispettaklu ta' nar tal-ajru meħdejn il-famuża London Eye. Anke il-famuża pjazza ta' New York ġew Times Square, it-temperatura għandha tkun ta' 11 gradi b'xi ħalbiet iżolati tax-xita.